Fost il-kodba tfal, insibu diversi kategoriji speċjalizzati bħal dik ta' reluctant readers, kategorija relattivament ġdida fis-suq lokali. Imma xi jfisser sewa sew it-terminu reluctant readers u x'inhuma l-karatteristiċi ewlenin tiegħu? Reluctant readers hija frażi, ovvjament ġejja mill-Ingliż, hija frażi bl-Ingliż li it-traduzzjoni appuntu literali tagħha hija għarrejja li ma tantx iħobbu jaqraw jew tisfurzhom kważi biex jaqraw. Issa, il-frażi tinkorpora affarijiet differenti. Jista' jkun reluctant readers literalment ma jħobbux jaqraw. Hemm ħafna raġunijiet għaliex tifel jew tifla ma taqbadx ktib bideo tmur taqra. Ħanibdew mill-iktar waħda ovvja. Il-television, l-internet, il-tablet, il-mobile, dawn huma kollha affarijiet attraenti ħafna li faċli iżommuk. X'tagħmel inti meta jkollok tablet f'idejk, inti tpoġġi bil-qeda fuq sofan jew fuq sirġu, tixal sewa u tħalli l-affarijiet ta' ġol computer, ta' ġol tablet, ta' television jiġu għandek. U inti sempliċiment tiblaħħom ġo fik, tibla l-mużika, l-animazzjoni, l-kuluri jgħajtu, ħsejjes. Ma jfissirx lu maħżiena, anzi hemm ħafna affarijiet interessanti fuq l-internet u fuq il-television. Imma inti l-ewwel nett qed tipproċesshom malajr ħafna, kull sekonda tiġi stampa ġdida, tipproċessa xi ħaġa ġdida, tinsa dik ta' qabelha u ġeneralment meta titfi tinsa kollox. Id-differenza fil-ktieb issa u għaliex l-ktieb huwa ta' sfida ikbar. Għax il-ktieb m'intix tpoġġi bih f'ħoġrok fuq is-sofan, tiftħu u jiġri kliem għalik. Le, totalment l-oppost anzi jiġri, inti trid tidħol fil-ktieb biex tibda tifhem u tipproċessa l-istorja tiegħu. U allura minħabba f'hekk peress li l-sfida hija ħafna ikbar, inti trid issib pożizzjoni komda, trid toqgħod tqalleb il-paġni, trid taqra bil-mod il-mod u tifhem u taqqat it-trufijiet tal-plott u tal-istorja, eċetera, eċetera. Din tista' ħġiel li tfal jaqtaw qalbhom u jmorru xi ħaġa ħafna iktar sempliċi. Imbagħad hemm reluctant readers li reluctant għal-Malti, jiġifieri ħafna tfal jew ikunu English speaking id-dar jew għal xi raġuni oħra iħossuhom komdi ħafna jaqraw bl-Ingliż u jaqraw ħafna bl-Ingliż anke bħala livell ikun jaqraw livell tal-età tagħhom, imma bil-Malti ma tantx iħobbu jaqraw. Fi żmien konna ngħidu ma ssibx il-kodba l ġata jsibu kemm iridu, imma jista' jkun għax appuntu jkunu d-dar jew l-iskola jitkellmu żjed bl-Ingliż, ikunu iżjed il-Malti jsibu ħtqil jibżgħu minnu ma jħobbuhx, hemm ħafna raġunijiet. Imbagħad hemm ir-reluctant readers li huma reluctant għax hemm xi tip ta' kondizzjoni jew realtà bħalma li żjed forsi magħrufin huma d-dyslexia, l-ADHD tista' teffettwa anke il-paċenzja li tpoġġi bil-qiegħda taqra hemm ħafna realtajiet oħrajn li allura tifel jew tifla jew adult huma reluctant readers mhux għal xi tip ta' il-kelma tindika reluctant li ma jridux imma għax ibatu biex jaqraw. Il-karatteristiċi ewlenin ta' dawn il-kodba għal-għarjela ma jħobbux jaqraw għal-reluctant readers huma diversi. Fosthom, waħda mill-iżjed li jirreferi għalha kulħadd hija l-karta. Għaliex kodba regolari ħafna stampati fuq karta bajda u hemm studji li juru li il-kuntrast qawwi bejn l-inka sewda u l-karta bajda fuq il-karta mhux b'kapriċċ appuntu min ikollu kundizzjonijiet bħal dyslexia eċetera itellifhom li jaqraw. Dik allura inqas ma l-karta tkun tajjat, inqas ma jkun hemm kuntrast, iżjed jgħinhom jaqraw. Allura issib kodba li huma maħsubin għal reluctant readers li jkollhom karta safranija. Il-font, it-tipa li tintuża. Mill-ġdid hemm f'kundizzjonijiet bħal dyslexia ittri li jistgħu ma jkunux ċari f'għajnejn min qed jipprova jaqra, allura dak li jkun ibati biex jaqra, allura hemm fonts, hemm tipi apposta li ġew studjati, pereżempju aħna fix-xogħol tagħna għal xi kodba li nippubblikaw proprju għal tfal reluctant readers, nużaw font li ġiet irriċerkata u maħluqa l-Italja wara xi 10 snin ta' riċerka fejn appuntu qabdu ittra tal-alfabet u ħolqu font, ħolqu tipa li l-inqas possibbli toħloq konfużjoni fil-qarrejja. Hemm affarijiet oħra, pereżempju dak li ngħidulu justification, kull min jikteb juża word processor jaf li ħafna drabi aħna biex il-kitba tiġi
pulita, namlu la kind of justification ġifri fuq ix-xellu kull lemin jispiċċa dejjem fl-istess post il-paragrafu li għamlu jiġi pulit isu kaxxa. Imma għal min ibati biex jaqra din tista' tellef għax inti iżjed faċli li tibda taqra linja u taqgħod tielet linja flok għat-tieni linja pereżempju għax kull imkien jispiċċa fl-istess post. Allura ħafna kodba li huma reluctant readers ma jkunux justified, jiġifieri fuq ix-xelluk ikunu jibdew fl-istess post. Imma fuq il-lemin ikunu meta ħna jkun dak li ngħidulu not justified. Kull linja tispiċċa differenti. Mbagħad hemm affarijiet oħrajn qed biżna ma tkellimniex fuq il-kontenut li iżjed forsi jew waħda mill-iżjed karatteristiċi importanti ta' kodba reluctant readers huwa il-kontenut. Imma hemmhekk fejn tidħol li inti importanti jkollok awtur jew traduttur li jaf sew x'inhu jagħmel u l-kidba dak l-awtur qed iżomma tal-livell li għalih intenzjonata. Ġifieri semmejna kodba reluctant readers li huma għal tfal bħala storja għal tfal xi ftit ikbar, imma il-livell tal-qari tagħhom huwa xi ftit iżjed baxx, mela l-kidba trid tirrifletti dak il-livell iżjed baxx. Il-komplessità tas-sentenza, kemm hija sentenza twila, kemm x'tip ta' kliem jintużaw. Dawn huma kollha affarijiet li trid esperti fil-qasam, awturi esperti li jkunu jafu x'inhu ma jagħmlu u jikduha apposta. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.